Il-prezzijiet tal-mediċini ilhom fuq l-aġenda tal-pajjiż għal żmien twil. Il-Gvern ta' spiss jippubblika stqarrijiet ta' mediċini li suppost jorqsu, iżda ma jgħid xejn fuq dawk il-mediċini li l-prezz tagħhom ikun ogħla minn ta' pajjiżi oħra fl-Unjoni Ewropea. Eżempju ta' dan huwa din il-kaxxa ta' 14-il pillola bl-isem ta' Arcoxia. Il-pilloli Arcoxia jgħinu biex itaffu l-uġigħ u jfejqu l-fjammazzjoni fl-ekiesi u l-muskoli tan-nies li jkunu jbatu mill-artrite u uġigħ ieħor. Fil-jiem li għaddew persuna marret fi spiżerija biex tixtri dawn il-pilloli illi ordna l-tabib. Il-prezz ta' dawn il-pilloli kien ta' 24 € u 36 ċentesmu, ma dan kollu fuq wara ta' dan il-pakkett hemm immarkat prezz ieħor 15 € u 16 ċentesmu li huwa l-prezz ta' kemm jiswa l-istess prodott fateni fil-Greċja. Dan ifisser li dawn il-pilloli partikolari f'Malta jinbijaw 9 € u 29 ċentesmu aktar minn kemm jinbijaw fil-Greċja, pajjiż ieħor ukoll membru tal-Unjoni Ewropea.